Lorella kienet f'diffikultà. Kellha tikteb komponiment, iżda ma setax tikkonċentra bl-inbieħ tal-kelb. U meta talbet l-għajnuna tal-ġenju, xorta baqgħet fejn kienet, għax il-ġenju li sabet ma kienx jaf jaqra. Tkellimna mal-awtriċi Rita Saliba u ma' xi studenti sabiex jgħidulna aktar dwar din il-ġraja ħelwa. It-tfal fl-iskejl primarja ma naħsibx li huma sposti wisq għall-drammi. Għajra l dik il-ġurnata meta jkun hemm jum il-premjazzjoni jew jum ieħor li jittella dram, però l-isfidi bla dubju huma l-isfida tal-ħin li ħajsir barra l-lezzjonijiet, l-isfida tal-props u affarijiet oħra tekniċi li jsiru biex jittella dram fuq palk. Lorella u l-ġenju li ma kienx jaf jaqra kien ktieb kollaborazzjoni mal-Aġenzija tal-Litterizmu fejn ħriġna bl-idea ta' dram biex ikun daqsxejn differenti ġeneru ieħor ta' kitba u li jistgħu anke qari qasir u t-tfal li jkunu jistgħu jirrelataw ma' karattru. Lorella hija l-karattru prinċipali fil-ktieb. Għandha biċċa xogħol tagħmel, għandha komponiment, mwaħla, ġifieri ma tistax taħseb u ma tafx fuq xi ħadd tikteb. F'daqqa waħda jidħol dat-tifel fil-kamra tagħha libes Trump li introduċa ruħu para l-ġenju tal-lampa u li biex imur lura irid jaqta' xewqa oħra. Malajr tagħtu x'jagħmel biex jgħinha fil-komponiment. Iżda il-ġenju la kien jaf jikteb u lanqas jaqra. Hemm bil-kliem ukoll fid-dram. Dan il-ktieb li huwa aktar dram jista' jintuża b'mod kreattiv. Fih hemm karattri li tfal huma mitħli tagħhom, daħħalt karattri mill-ħrejjef li jistgħu jqabblu magħhom, ruhom magħhom fid-dinja tal-lum. U jistgħu jirreċtaw ukoll il-parti, jistgħu jaqraw biċċiet qosra, mod ta' qari għall-gost biex tajtek. U tfal huma anke tfal huma karattri differenti, hawn min iħobb jaqra mod fit-tul nagħmlu mod. Hawn min jippreferi jkun narratur, jiġifieri tfal huma stess jibdew jażlu it-tip ta' qari jew il-partijiet li jistgħu jirrelataw magħhom biex tajtek. Lejla Mġarrija ilha ssir minn aktar minn 35 sena u kull sena jagħmlu reċta żgħira u sentejn ilu r-reċta kienet fuq Lorella u l-ġenju li kitbitha Rita Saliba u bekk tajjart nidħol fiha u konna niltaqgħu kull ġimgħa biex nipprattikawha. Jiena kont il-sbejħa riqda. Jiena kien ġobni għax nista' nirrelata ħafna ma' Lorella u il-mod kif irreat ma' dal-ġenju. U ħassejt li kien ktib tajjeb ħafna għall-età tiegħi. Fihsibi li niktab iktar drammi u l-iktar b'mod li jkunu interattivi ma' tfal għax sibtu ġeneru interessanti ħafna. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.